L-Isqfijiet qegħdin jappellaw biex f'dawn il-jiem delikati nfittxu li naħdmu flimkien b'mod kalm u konvint għall-verità u l-ġustizzja fl-imħabba u b'rispett lejn xulxin. Fis-stqarrija l-Isqfijiet Maltin qalu li l-appell tagħhom jingħaqad mal-appell tal-President tar-Repubblika Għall-Għaqda biex is-sitwazzjoni diffiċli li għaddejjin minnha ma tkabbarx il-firda u biex fi spiritu ta' għaqda u għall-akbar ġid tas-soċjetà Maltija u ta' pajjiżna naħdmu lkoll biex l-istituzzjonijiet tagħna jagħmlu d-dover tagħhom bir-reqqa u b'mod imparzjali. Qalu li bħal f'kull soċjetà wieħed jifhem li fostna jaf ikun hemm nuqqas taqbil, iżda dejjem għandna nfittxu li nesprimu l-opinjonijiet leġittimi tagħna b'rispett lejn xulxin, lejn il-verità u mingħajr ma naqgħu fin-nassa tal-mibeda, il-gideb u l-vjolenza. Nappellaw biex aħna Maltin u Għawċin infittxu l-ġid komuni fi spirtu ta' vera realtà lejn il-prinċipji tal-Kostituzzjoni tar-Repubblika ta' Malta. Qalu l-Isqfijiet. Iż-żmien tal-avvent ifakkarna li qegħdin nistennew il-miġġija ta' dak li tħaddar fihim l-ġustizzja u slim kotran. Jella l-ħerqa li għandu l-poplu għall-ġustizzja, l-verità u għall-onestà tisarraf f'rispett lejn xulxin u fiċ-ċaħda ta' kull vjolenza verbali jew fiżika. Temmu jgħidu l-Isqfijiet. Il-messaġġ tal-Isqfijiet isegwi dak tal-President ta' Malta George Vella li wkoll appella l-kalma u l-għaqda biex il-poplu joħroġ minn dawn iż-żminijiet diffiċli bl-inqas dannu possibbli għas-soċjetà Maltija u għall-pajjiż. Fis-stqarrija l-President kien qal li f'dawn il-mumenti rridu nuru l-maturità tas-soċjetà Maltija. Il-President qal li segwa minuta b'minuta dak kollu li kien għaddej u saħaq li issa li l-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizja żviluppa sal-punt li tresqu aktar nies il-qorti, l-organi tal-ġustizzja, il-pulizija u l-qrati għandhom jitħallew ikomplu jagħmlu xogħolhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.